Anki qabelkom ħallinnieka. Inselmulkom, sinjuri, għal dawk id-dilettanti u l-fans kollha ta' Shooter. Illum għal 5 minuti li ġejjin ħankunu qed naljenawkom minn dak kollu jifixkilkom. Ibatunna hawnhekk jekk għandkom xi ħaġa interessanti. Isma', jien ma tantx istandum. Irrid immur għax l-Ewropa qed jafżawna li f'każ li jattakkawna rrid ikollna ikel biżżejjed għal 72 siegħa. 72 siegħa jiġu 3 ijiem ikel. 3 ijiem ikel. U ejja jkollok 3 ijiem ikel. Taħseb li xi ħaġa faċli. Fil-fatt dak li ħanagħmel ħanispjegalkom kemm tista' tkun tricky jew inkella daqsxejn titnaħsib għaliha, tuni ċans. Ħanitilqu bl-eventwalità li Alla ħares qatt niġu attakkati u niġu invażi. Għaliex għandu jkollna 72 siegħa ikel, xiġifieri u x'tip ta' ikel għandna bżonn. ċertu ikel li normalment aħna nżommuh stivat fil-friża tagħna, f'każ illi jiġrina bħalma ġara l-Ukrajina l-attakki jibdew iseħħu fuq il-power stations, hemmhekk ma nistgħux nibbażaw fuq ikel li normalment jitpoġġa fil-friġġ. Kollok bżonn prodotti illi normalment issibhom fil-bot, ħaxix tal-bot, frott tal-bot, laħam tal-bot, kull tip ta' affarijiet tal-bot, daw kollha ħejġu handy kif jgħidu l-Ingliżi. Imbagħad immorru għal dik li jgħidula id-dry section. Ross, kienwa, tipi ta' ġin, mbagħad ikollok in-nuts, ġifieri naflews, ġellows, astan, daw l-affarijiet kollha. Frott imnixxef ukoll bħal huwa tin, bħal huwa tamal, dawk huma importanti u sustanzjużi u jżommu għaddej. Anke xi protein bars dawk huma faċli biex tistorjhom. Nitkellmu dwar l-ilma, mela l-ilma ukoll bħalma jiġri għal power station jista' jiġi ikkontaminat. Allura importanti li jkollok ilma tal-pakket biex niftehmu ikollok 4 litri għal kull persuna kull jum. Jekk ikollok ukoll biex tiffiltra l-ilma, kollok wieħed minn daw il-filters portable, dak huwa tajjeb ħafna wkoll. First aid kit tajba bil-faxex, bandages, antiseptic, ġofija insomma, l-affarijiet kollha importanti li jkollkom ħażna ta' mediċini li normalment kunu qegħdin tieħdu għax anke daw jista' jkun jintlaqtu. Jista' jkun li dak kollu li għadna kif għedna huwa bullshit u qatt mu ħajseħħ. Imma l-importanti li aħna ta' Shooter nkunu kellimnikom fuq u tafu x'għandkom tagħmlu kif tippreparaw għal daw 72 siegħa. Ħanajdlek ġeltni naħseb għax tkun minna li inti lest, imma eżempju jiena dajt kollox jaħdem bl-elettriku. Veru? Għandek generator, ġifieri inti dak huwa l-ħsieb trid toqgħod daqsxejn attent għax tispiċċa lampa stampa kif jgħidu u l-ewwel attakki dejjem isiru fuq is-sistema tal-enerġija. Isma, l-mod kif naħsbu, nirraġunaw naqra mal-Prim Ministru ta' Malta li minna intu applaus tajjeb, għax flok baqa fukat fuq il-gwerra x'għamel. X'għamel? Hemm ħafna tfal illi sfortunatament fil-gwerra ta' Gaza għandhom bżonn jiġu rikoverati l-isptar u aħna Malta ħanospitawhom ġifieri jalla jkun naf niktar minn dawn l-inizjattivi. Ħlefnu nitkellmu fuq gwerra u nitkellmu fuq affarijiet tajbin li jista' jkunu daħħu lilkom li ma tantx daħħkuni tajjeb. Għaliex? Ħammur narġa' mmur fit-toroq u nipprova naqla lira mingħajr ma nitħabad. Ġajt. L-aħħar darba qajt għannejk bil-kbir, Tlift il-flus. Tlift il-flus. Sejnek ħanfallu bħala programm. Ġifieri mur u stinka. L-aħħar darba ma għamiltx flus imma llum irrid nipprova nagħmel. Xtrajt daw 3 frames 3 euro il-wieħed minn fuq marketplace, printjajt u ritratti tagħna li ma ġunix flus, l-ispiża hija ta' 9 euro. Jiena kemm niġi nagħmel profit. Imqar irrid inġib 10. Għandek il-fażi, u għandi wkoll vini mela ħsibni ma narax. Llum wieħed trid. Mela ħsibni ma narax. 5 euros, no sinjura, orjulhom. Għadna kemm nar u 5 euros. Li biex ma tidajx? Tajjeb, ejja, tidajx. Imma ħanti julek 5. Ejja, għadhom li ejja. Dor, dan għaliku rigal ħantik ukoll. Bewsa. Ejja minn hemm 15 euro fl-aħħar ma tlifx flus. Viva Dorien! U dak kien Shooter tal-noħbib tagħna. Sma, għandek idea soldat li jkun artistiku. Ma li ma section għandu jidħol. Naf li m'għandix għalfejn nistaqsija imma ngħidlek ma' min. Mal-art, l-lerija.